li l-bniedem li Malta għawdex taqa' taħtu il-kura għall-kanser qed jgħid li kien hemm min mill-awtoritajiet joqgħod jindaħallu il-min għandu jdaħħal biex jieħu l-kura u min m'għandux jidħol għal dik il-kura. Id-dikjarazzjonijiet tal-professur Stephen Brinkat, ex-kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija, ma jistgħux jitħallew isiru daqs li kieku ma ġara xejn. Waqt laqa politika fix-Xewkija għawdex il-mexxej Laburista Joseph Muscat fisser sitwazzjoni bħala waħx u xokkanti. Għax dan huma affarijiet laqas tal-passat qas nimmaġinhom. Qas nimmaġinhom li tindaħal l-ispeċjalista taqbel jew ma taqbilx miegħu, jkollok kemm jkollok ġlidiet miegħu u noqqas taftejjin miegħu imma kif tista' jkollok xi ħadd illi jindaħal lill-professjoni medika lil min għandhom jikkuraw u lil min m'għandhomx jikkuraw. Qal li bl-ikbar responsabbilta il-Partit Laburista se jara li il-Prim Ministru u l-Ministru tas-Saħħa iwieġbu għall-akkużi serji tal-Professur Stephen Brinkat. U jien ngħid hawnhekk bl-ikbar serjetà il-Ministru tas-Saħħa u l-Prim Ministru se jkollhom iwieġbu ta' din l-akkuża serja ħafna. Joseph Muscat qal li l-intħil politiku fuq min għandu jieħu l-kura u min għandu jintbagħat id-dar lanqas isir f'pajjiż tat-tielet dinja. Il-kundanna tmur lilin mill-parteġġaniżmu politiku u hija konformi mal-għajta tal-Partit Laburista favur futur li jaqadna. Asuma tat-tielet dinja huma affarijiet illi ma naħsibx il-Laburisti jitkażaw bihom. Kulħadd Laburisti u nazzjonalisti dan l-affarijiet ma rriduhomx pajjiżna, ma rriduhomx pajjiżna. Gonzi PN huwa gvern irresponsabbli li lanqas kapaċi jikkoordina s-sistema ta' l-ambulanzi u li daħħal persuni għal kariga ta' konsulenti meta ma kellhomx il-kriterji meħtieġa. Fakkar kif wara 17-il sena jinbena u wara li tħallsu l-flus kollha miftema l-isptar Mater Dei baqa' mingħajr sptar għal kura tal-kanċer. Meta l-gvern induna li għandu bżonn wieħed għall-ewwel ippropona li jsir f'Żammit Klepp biex illum sirna nafu li l-esperti qalu lill-gvern li d-deċiżjoni ma kienx tagħmel sens. Joseph Muscat qal li kellhom jgħaddu is-snin u jintefqu l-flus fuq il-pjanti ta' Żammit Klepp biex il-gvern jirrealizza li l-isptar għal kura tal-kanċer kellu jsir f'Mater Dei. Imma min ħadd deċiżjonijiet b'dan il-mod li tellef snin sħaħ milli pajjiżna jkollu kura aħjar tal-kanser irid jerfa' ir-responsabilità.